Il-Kommissarju għall-Ambjent David Patch huwa direttur ta' kumpanija li għoddim l-Awtorità Maltija għall-Ambjent u l-Ippjanar resqet iktar minn 30 applikazzjoni fisem klienti diversi. Dan anke jekk Patch bħala Kommissarju għall-Ambjent fl-Uffiċċju tal-Ombudsman mhux supposti kollu tħul minn sorsi li jistgħu mhumiex kompatibbli ma' ħidmietu. Il-kumpanija li taħħa paċu għad-diretturi sema Datum Limited u bija tiva sew fil-qasam tal tal-l-pjanar. Saħan sitra artiklu 4 tal-adwar l-ombudsman jajt li l-ombudsman mandu jamel ebda xol bi jista ikun inkompatibli mal rgħol tijaw. Intant paċ weġa bitra l-speaker fejn ammetta li jamel u saħan sitra għadwet jamel xol min kelli u għall-ambjent. Fil-wakt li febdaħin ma indika li l estjer faċi ta' responsabilta zitt iktar minnek. Jinkelli diversi kawzi tal-orti li fjom konġejt maħtur perit. Dawn il-peritski jien għalaqtom bil-l-estate il-rapport tijaj, fejn flaħħar wahda prezentaj ta' xi Għal paċ biex ammetta li privat għamel iktar minn dak magħruf sa Perożiet li metta għal-kariga għallu li li seta xoll li kellu, anke jekk mandikax min għallu dan. Ammetta u koll li għatem kawzi fejn jassisti bħala perit legali. Fi esperti legani li tkellmu maħna dan imur kontra il liġi tal-ombudsman u fitra mi bauta li l-speaker biex jinvestika jenat li għandu jkun investigat itħul tal-perit paċu dikjerazzjonijiet li jamel ma tal-vat u